Żagħżugħ ta' 20 sena tressaq il-qorti akkużat b'tixħim b'rabta mal-logħba tat-tim nazzjonali Malti ta' taħt il-21 sena. Sejbel żammit u jieġeb mhux ħati iżda l-prosekuzzjoni ma laqgħetx it-talba għal ħelsien mill-arrest. Dan għax l-investigazzjonijiet dwar il-logħba bejn Malta u l-Montenegro li tal-aħħar rebħu wieħed b'xejn għadhom għaddejjin. Ikkonferma dan l-ispettur Sean Scicluna li qed imexxi l-prosekuzzjoni. Quddiem il-Maġistrat Aaron Buġejja żvela kif il-Pulizija kienet marfa li kien hemm suspetti ta' tbabiż fil-logħba kontra l-Montenegro u anke dik li ntlabet it-tlieta kontra r-Repubblika Ċeka. Meta kien qed jitkellem dwar l-akkużat, l-Ispettur Scicluna qal li dan ikkopera mal-Pulizija iżda mbagħad ma ffirmax l-istqarrija. L-Ispettur tkellem ukoll dwar ċirku kriminali flejjes kbar u nies ta' nazzjonalità barranija. Fil-qorti konferma wkoll li bħala parti mill-każ kienu interrogati diversi plejers, buħut mill-plejers jidher li huma ħbieb tal-akkużat innifsu. Id-difiża mexxija mill-avukat Mario Mifsud sostniet li l-akkużat huwa bisħuta żgħira għandu kondotta nadifa u għalhekk kellu jingħata l-ħelsien mill-arrest. Iżda l-qorti qalet li fid-dawl li għad hemm l-investigazzjonijiet għaddejjin ikun kmieni ħafna jekk tagħti l-ħelsien mill-arrest f'dan l-istadju.